21 ta' Jannar, Santa Agnese, Verġni u Martri, għexet bejn wieħed u ieħor bejn is-sena 292 sas-sena 305. Kull ma nafu dwar din il-qaddisa huwa li kienet għada żgħira ta' madwar 13-il sena meta mietet Martri fil-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu u ġiet midfuna Via Nomentara f'Ruma fejn fis-sena 324 inbniet knisja fuq il-qabar tagħha li wara ġiet mibnija mill-ġdid fis-sena 630 mill-Papa Onorju wieħed. Isimha u imnissel fl-ewwel talba Ewkaristika tal-Quddisa. L-leġenda tgħid li Santa Agnese kienet tifla sabiħa ta' familja sinjura. Tant kienet tħobb lil Ġesu li ddeċidiet li tagħti ruħha u ġisimha lilu biss. Meta kien hemm minurija li xtaq jiżżewwiġha hija rrifjutatu. Xi ħadd bit-tama li bil-biża' tat-torturi hija ddawwar femita akkuża li kienet Nisranija. L-imħallef l-ewwel bil-ħlewwa imbagħad bit-teddid rieda tiċħad il-fidi tagħha f'Ġesu. Meta ma riditx, bata d-dar ġo dar ta' fama ħażina. Iżda hija baqgħet soda. Kienet tgħid: inħallik iċċappas ix-xabla b'demmi imma ma nħallik qatt tipprofanali lil ġismi. Żagħżugħ li pprova jersaq lejha b'xewqa żienja qama u hi stess fejqitu. Wara l-imħallef ordna li tiġi maqtula. B'kuraġġ li jaġġeb laqat id-daqqa aktarx tax-xabla li tajret ruħha fi ħdan Ġesu, l-akbar maħbub ta' qalba. San Ambroġ kiteb dwarha: marret għal martirju aktar ferħana minn arusa għat-tieġ. Dan li ġej huwa qari mit-trattat fuq il-Verġni tal-Isqof San Ambroġ bit-titlu Għada ċkejkna biex tbagħti u diġà kbira fir-rebħa. Illum il-festa ta' Qaddisa Verġni ejjew nixbħuha fis-safa tagħha. Il-festa ta' Qaddisa Martri noffru lil nfusna b'sagrifiċċju. Illum hija l-festa ta' Santa Agnese. Jingħad li kienet għadha ta' xi 12-il sena meta ħadet il-martirju. Xi ħruxija ta' min jistmerra aktar u aktar meta anqas lil tfajla egżażuha ma' ħafrita. Imma wkoll xkobor u qawwa ta' fidi li ħadet ix-xhieda tagħha saħansitra minn xebba hekk ċkejkna fil-għomor. Kif seta' il-persekutur isib fejn jidrob f'ġisem hekk ċkejken? Ma kienx hemm wisa fejn jinfida s-sejf, imma kienet wessat qalba biex teleb lis-sejf. Il-bniet żgħar ta' dan l-għomor anqas il-ħarż biċ-ċira tal-ġenituri tagħhom ma jissapportu u mqar jekk tniggżhom b'daqsxejn tal-abra jaqbdu jibku qisha saritilhom xi ferita kbira. Imma din waqfet bla biża' fl-idejn qattila ta' min biċċera. Ma ċċaqalqitx fost il-ħsejjes tal-ktajjen tqal li rabtuha bihom. Offriet ġisimha kollu għal punta tas-sejf tas-suldat mimlija bil-għerra. Għadha ma tafx jiġifieri tmut u diġà mħejjija biex tmut. Kaxkruha lejn l-artal tal-frua u hi fin-nar fetħet dirajha għal Kristu u fuq l-istess altar sagrilogu olliet is-sinjal tar-rebħa ta' Sidna Rebbieħ. Rabtula għonqa u jdejha tnej boqgħod tal-ħadid, iżda ebda għoqda ma seħħilha torbot li dik li kienet hekk dgħajfa fil-ġisem. Tridu wirja ġdida ta' martirju? Araw, għadha ċkejkna biex tbagħti u diġà kbira fir-rebħa. Tqila biex titqabad imma ħafifa biex tikseb il-kuruna. Omora ċkejken jurjenna bla ħila u hi tallimna l-qahwa kollha.
Ebda xebba wara żwieġ ma kienet tmur daqshekk ferħana d-dar, daqskemm din marret ħienja għal post ta' dbatija, din resqet pass ħafif, rasa mżejna, mhux b'xara minxux sabiħ imma bi Kristu, mhux bitlellix ta' wart imma b'riqqa fl-imġiba. Bkija kulħadd, ibiss ma kbitx. Ħafna staġbu jarawha taħli hekk malaj dik il-ħajja li hija kienet għadha kemm bil-kemm ħaditha. U kienet diġà qiegħda tagħtiha bħalli kieku misjura għal kollox. Kulħadd staġeb jara diġà xut ta' Alla meta kienet għadha żgħira wisq biex tista' tieħu rajja f'idejha. Hija ġibet ruħha b'mod li Alla seta' jafda meta l-bnedmin kienu għadhom ma jafdawiex. Għax dak li hu il-fuq minn natura ġej mill-awtur tan-natura. Kemm werwira il-qattil biex ibessaħħa, kemm żjal biha biex iġela tifhem, kemm nies ħajruha żwieġ, imma hi ma nistenniex li noġob lill-arus tiegħi, jekk nonqsu daqshekk huwa żinni l-ewwel u hu joħodni. X'inti tistenna qattil eqret lil dan il-ġisem li jista' joġob lill-għajnej ta' min ma jridx noġbu. U waqfet sħiħa, talbet u niżlet rasa. Tistħajlek tara lil qattil jitħawwad qisu hu l-akkużat, tistħajlek tara qid il-bojja titriet, xufteh jisfaru bil-biża' qisu xi ħadd ġej għalih. Imma tfajla ma beżgħetx mit-teddid. Araw mela il-vittma li ħadet martirju bitnej tal-modestja u tar-reliġjon hija baqgħet verġni u kisbet il-martirju. Bħalma Santa Agnese uriet l-imħabba l-aktar kbira tagħha lejn Ġesu meta waslet li offritlu ħajjitha fil-fjur tagħha b'mewta krudili. Hekk ukoll aħna nuru mħabbitna lejn Ġesu skont is-sagrifiċċji li nagħmlu b'imħabba għalih. U inti? Talba mill-liturġija tas-sigħat. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int tagħżel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija. Fil-ħnina tiegħek għatina li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi fuq l-eżempju ta' Santa Agnese martri tiegħek li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.